Kollox jinsab lest tal-maratona ġbir ta' fondi li se tinżamm il-ħadd b'risq il-midja tal-Partit Nazzjonalista. Il-maratona li tittella fid-Dar Ċentrali għandha tema saħħaħ il-vuċi tiegħek blan li jinġabru fondi ħalli l-partit isaħħaħ il-mezzi tal-komunikazzjoni tiegħu. Fost l-oħrajn lejl din il-maratona fid-Dar Ċentrali bdew jaslu l-madum li qed jinbijaw għal 50 euro. Il-madum bl-arma tal-Partit Nazzjonalista huma replika ta' dawk li nstabu f'Dar fl-Isla u nħadmu lokalment mill-kumpanija Mediterranean Ceramics. Manet News, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-ħidma fil-partit, Robert Arrigo, spjega li fil-replika inżammu d-dettalji li kien hemm fil-madum oriġinali. Saħansitra inżamm żball relatat mal-ittra N fl-arma tal-partit bil-kumpanija li toħloqhom ġibdet l-attenzjoni ta' Robert Arrigo. Iżda l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-produzzjoni kellha tibqa' dejja bil-madum jibqgħu jinżammu daqs li kieku oriġinali. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista nota kif il-Partit Laburista diġà ġabar il-fondi biex isaħħaħ il-ħidma tiegħu għall-elezzjonijiet tas-sena d-dieħla. Għaldaqstant issa jmiss lill Partit Nazzjonalista li jitlob il-ġenerożità tal-poplu biex isaħħaħ il-midja tiegħu. Robert Arrigo fakkar kif il-Partit Nazzjonalista għad għandu bżonn il-poplu ħalli jibqa' partit tan-nies. Aħna għandna iżjed bżonn dak il-flus u naħsbu li dil darba waħda ta' 50 euro għall-familja tkun waħda b'tifkira u tnej għall-iskopu kollha elezzjoni li jmiss. Il-maratona ġbir ta' fondi se tixxandar live fuq Net Television, Radio 101 u Facebook Live mis-satejn ta' wara nofsinhar il-qudiem. Matula ma joqsux spettakli għal-familja kollha u numru ta' rigali għal min jagħti donazzjoni.